Hulla Meshiacha, Urame, Uhalel! Shetzib Barapa! Kalvarju dakinar f'Ġerusalem is-suldati bdew iwarbu n-nies mit-triq imma l-folol bdew jimbuttaw għax dan li kundannat ridu jaraw. Demmu jireċ min tanġriħi li biswat kien flagellat u li bsuħ kuruna frasu kulla xew ma kull pass kien qed iġol id-nuk ta' dawk li ridu jtuħ il-mewt tul it-telgħa tal-Kalvarju fejn taħajtu bħala rar bħala ħaruf ġil-Messija Kristu Sultan u li għażel issali minħabba għalija għalik għax it-telgħa tal-Kalvarju hija tas-sali. Tul it-telgħa tal-Kalvarju mala jagħtu l-uġieħ tas-swant iżdiet ukoll il-biss tat-tradiment dak li tant kien ħabbhom qrib jinstabat taħt it-toqol tas-sali. Tul it-telgħa tal-Kalvarju fejn taħajtu bħala rar bħala ħaruf ġil-Messija Kristu Sultan u li għażel is-sali b'imħabba għalija xittena tal-Kalvarju hija t-telgħa tas-sali. Qalbi l-bnedmin tissaffa b'dak id-dem li wassal f'qalbi t-tempju ta' Ġerusalem. Al-ħaru ġil-Messija Kristu Sultan u li għażel is-sali b'imħabba għalija għalik għax fuq l-ħolja tal-Kalvarju hemm taħajtu fuq salik.